Mit-Tnejn filgħodu s-servizzi kollha marbuta mal-ħruġ tal-passaporti tal-istranġiera se jkun qed jiġi fruti mill-uffiċċju ta' Identity Malta f'Ħalfar. Proċess li sal-ġimgħa l-oħra kien isir minn dar l-Emigrant. Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Alex Muscat sostna li issa l-applikanti ser jibbenefikaw minn servizz aktar effiċjenti. Dan l-istess passaport ikun lest fi żmien 4 ijiem ta' xogħol ikun jista' jerġa' saħansitra jiġbor l-istess passaport minn dan l-uffiċċju f'Ħalfar. Benefiċjarji ta' protezzjoni internazzjonali u oħrajn li għandhom status ta' protezzjoni umanitarja nazzjonali se jkunu jistgħu japplikaw direttament mal-Uffiċċju tal-Espatrijati f'Ħalfar. L-applikanti ser jinqdew f'darba meta jmorru biex jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom u jittieħdulhom il-karatteristiċi bio-metriċi. Dan kollu se jħaffef aktar il-proċess u f'ċirkostanzi normali passaport ta' Stranġier mistenni jieħu 4 ijiem. Matul is-sena li għaddiet inħarġu 2288 passaport ta' Stranġier, waqt li f'Jannar ta' din is-sena idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.